ħaniġi l-ġirja ħdejk. Kem narak mara mimlija enerġija alla jbirkek. Waħna kulħadd sejjerek għaddejjin, ejjena ħdejja fuq is-sufan tarani issa. Grazzi ħafna tal-istedina. L-ewwel net nifraħlek illi inaqatt mal-One. Pjaċir u nur kbir għalija li ġejt lura f'da l-istazzjon, kont milquha bidejn miftuħa. Aħna mhux biss il-bidejn miftuħ, il-qlub. Tassew. Lil-nisħalek u ovvjament il-Martin Lawċin kollu, ma Leontin. Leontin? Ħares lej il-mela. Okej, tinħares. U deskrivili, min qed tara bħalissa? Mara b'ħafna esperjenzi sbieħ, inqas sbieħ. Ma l-immaturat matul iż-żmien, grazzi għal dak li għaddit minnu, imma wkoll għal dawk il-persuni sbieħ ta' qalb tajba li kont imdawra bihom. Jiena Leontin niftakrek ftit snin ilu, insomma, konna għadna naqra żgħażagħ u niftakrek tkanta fil-festivals, kont indoq il-violin fl-orkestra u dejjem kien tidħol Leontin, ovvjament Leontin. Kienet seksi, għada seksi, ma. Kulħadd ħares li għawu, daħlet Leontin. Mela. Tfajla sabiħa. Imma l-verità. Nirringrazzja, kompliment sabiħ li tiħdu kol. Ekku. Leontin, għara x'karriera għamilt inti, mistanza kemm għandek żmien għax nisa ma saqsir. Ma jimpurtax, mhux problem. L-izbaħ moment fil-karriera tiegħek x'kien? Kien hemm xi darba li tgħid da ma ninsih qatt. Da ma ninsih qatt. Iva, kelli musical, kont ħadsen f'musical, kien jismu Nonsense, kien it-tella ġewwa Teatru Manuel, u jiena kelli karattru partikolari ħafna, il-karattru ta' Sister Mary Amnesia. Amnesia, iva. Li tinsa ħafna ġieli. Għax ġikun waqa' kurċifis fuq rasa u tinsa minn kienet. Allura Sister Mary Amnesia l-karattru ta'. U kien challenging ħafna mill-tanka mux id-dur l-kelma. Ventriloquism. Il-ventriloquo dak li jitkellem minn għal-majur li titkellem. Issa, da kienem licenzja fejn tista tiftaħal, ġifiri parti mill-direzzjoni kienet li tista. Pero jienu dan il-pupazz konna żewġ entitajiet kompletament differenti, ġifiri. U kienet ta' soddisfazzjon kbir u niftakar li kienet intlaqat tajjeb ħafna u baqgħet f'moħħi. Leontin, l-iktar kanzunetta li toġbok? Tiegħi u ta' ħaddieħor. Ta' kollox, hekk li tgħid kieku nkelli nkantat diversa minni. Iva għandi silta ta'. Meta kont nifforma parti mill-gospel choir Anime. Għadna ta' niltaqgħu xi kultant flimkien imma Pamela u ta' Glenn. Ekku flimkien ma' Pamela Glenn u konna grupp ta' 20 ruħ ta' kantanti. Għadna xi kultant inkantaw flimkien imma ma stajniex nibqgħu nżommu dak l-impenn għax fi żmien ċertu snin il-ħajjiet ta' ħafna nbidlu. U hemm din is-silta li jisimha Grateful. Mela ħani talbok tkanta li biċċa minna ġaħna a kappella hawnhekk naħsdukom naqra ma nafu li intom kapaċi ġvera. So I am grateful for the things that you have done. Yes, I'm grateful for the victories we've won. I could go on and on and on about your works because I'm grateful. Grata, mhux vera, dejjem. Temmen Leontin. Nemmen, ma tistax ma temmen xejn. Jiena persuna reliġjuża ħafna u nemmen li hemm Alla. U li għandu pjan, mhux il-pjan li pjanajna pjanajt jien u r-raġel ta' hemm pjan, żgur ikun hemm pjan. U il-fatt li għadni hawn illum il-ġurnata qed nitkellem miegħek qed jarawna t-telespettaturi. Ikun hemm skop anke l-fatt naħseb li inti stedintni hawnhekk. Nemmen li
anka il-programm li kelli matul is-sajf. Nemmen li kien hemm raġuni warajha, mhux sempliċiment biex jiena kemm ippreżentajt programm, ma il-fatt li twaqfek persuna u tgħidlek kemm għamilt li kuraġġ jew kemm żammejt li kumpanija, dik timlini b'ħafna ferħ. Nistgħu ngħidu li naf li inti titkellem dwarha wkoll l-esperjenza diffiċli li kellek. Ekku, ta' saħħa. Ta' saħħa. Illi ovvjament tiġi bħal sajjetta fil-Bnazzi. Żgur, bħal sajjetta fil-Bnazzi għax inti tkun għaddej bil-ħajja tiegħek ta' kuljum bl-ippjan. U Leontini dejjem tara titbissem u dejjem tara ferħana. Leontin. Ekku, meta tiġi dik is-sajjetta tolqotok u ġvera u tkun qisek qastaf xlaqtek, ħajtek tinbidel. Imma imbagħad bil-mod il-mod tibda tiffoka ftit iktar tuħu l-medikamenti li għandek bżonn, is-support li għandek bżonn, anke jekk għandek bżonn psikologu jew counselor, għaliex li ma m'għandu jiddejjaq ħadd. Is-support tanta għajnuna ma nix niddejqu noħduha għax inti tittejn ruħek biex Alla jgħinek. Leontin, naf illi raġel Mario? Mario l-Snitz. Snitz, naħseb jiena u l-ġenituri ngħidulu Mario biss. Ara xala ta' fikom meta tkunu flimkien, għax dejjem titbiss dejjem titqu. U le mhux daqshekk aħna ħajja normali bħal kull familja nitqu nagħtu. Ġifieri minn kollox familja normali. Imma meta tiġi d-daqqa tiġi wkoll, ġifieri warbinna. Leontin, għajdu naqra l-iktar platt li ta' fis-sajjar. Sasew, naħseb li mqarrun il-forn, ma ninqala tajjeb ħafna. Għalissa s-sib fil-axija ndiġu. U batlada jiġi jitjeb. Jew xi stuffat tal-fenek u. Semmi li x-fenek li. U bat l-spagetti l-għadha miegħu wkoll. U l-imqarrun jiġi armeċ tiegħek. Iva, rridu mqarmeċ fuq, Importanti. Bħal tannanna jkollna aktar konserva żejda x'ina qabajt ġo fih. U intu servi ta' tuħu minn taħattieħu. Taf li namila jien. Problema ħajlek x'namel. Jien nkun għamiltu. Jiena għara, xina ma namlux, imma meta nservi nara li ma l-iktar parti l-fija armiċ. U kombinazzjoni jew nisol fuqa. Biex imbagħad noħodha jien. Tajba. Leontin, ħolm fil-ħajja għandek. Ara, meta kont iżgħar kont noħlom illi xi darba nkun xi musical barra minn Malta. Daqsxejn diffiċli llum il-ġurnata. Mela tkun fi Brillanti Goes Music. Iva tassew, awguri għax bħal programmi l-oħra m'għandix dubju li ħajkun mustaċċun. Brillanti tassew. Dik kienet il-ħolma tiegħi meta kont iżgħar. Tajjeb, il-ħolma tiegħi hu li nkun ferħana u ngawdi il-familja kemm jista' jkunu ħajti innifisha. U x'inhi għal-Leontin il-ferħ? X'inhu l-ferħ għal-Leontin? Li ma jkollokx problemi u fuq xi tinkwieta u li tkun b'saħħtek. U mal-familja u dawk iż-żewġ tiħbieb li inti taf li qegħdin hemm jiġri x'jiġri anke iktarhom darba fis-sena. Jiena m'iniex persuna ta' ħafna ħbieb u laqas Mario ma nsertek. Ftit imma veri. Imma hekk, u s-sempliċità pereżempju li morru għadu kif għadda s-sajf, ħdej il-baħar, għamilna xi naqra tal-tett, insomma, u relax. Ħajja aktar ma tkun sempliċi aktar aħjar. U safar inħobbu wkoll. L-iktar pajjiż li ħadd biex meta mort is-sifer? Mauritius. Ma ħiġet nitċajtaw. Ilu daqxejn, ilu. Hemmhekk inti kont qiegħda mhux ħdej il-baħar kellek xi granċ imqabbad ma' saqaj kida. Wis sabiħ, il-ġenna nimmaġinajek jiena, wis sabiħ. Issa tqabbadni biex imur il-Mauritius. Ramel Xi cocktail fidej. Xi coconut shell. Eżatt. B'dik il-hammock. Xi ġmiel. U pajjiż li għadek qatt ma mort u tixtieq tmur. Qatt ma mort New Zealand, imma distanza naħseb. U le, xejn mu l-bot. New Zealand, eħe, affaxxinani. Pajjiż li qatt ma terġa' tmur. Ma nsertajċ ta' pajjiż hekk sissa. Ma nsertajċ. Inti ġieli nsertaj? Għalli fil-każ ma mmurx. Laħwa dawri ta' fuq jissa. Leontin, inti tħossok hekk Maltija,
proud, gburija li Maltija. Iva, gburija, gburija li Maltija, il-Malti nħobbu ħafna, kemm jista' jkun li ilu nuża anka meta nikteb pereżempju fuq Facebook jew nibgħat l-emails jew ittri messaġġ, ħafna drabi jiena nikteb bil-Malti. Gradwajt fil-Malti. Nħobb dak li hu Malti. Kelli l-istorja ta' Malta wkoll bħala level niftakar. Iva, jekk ma nkunx jien li nħobb lill-lingwa tiegħi lill-art welidi li jien li Maltija u xek. Fil-waqt li napprezza kulturi oħra, sentendi, ma. Kemm nieħu pjaċir nkellmek, kemm għandek, kemm inti persuna holista, kemm inti persuna għandek kollox, Leontin. Ħlewwa, intelligenza, umanità. Ġentili ħafna, grazzi. Leontin, kieku kellek tmur fuq gżira deżerta u tittieħu biss 3 affarijiet, x'tieħu miegħek? Affarijiet. Ibsa di, Ibsa. Naħseb ritratt tal-familja, hekk biex jibqa' ma' qalbi. Li l-mal kemm jispiċċa, x'kollox imbagħad jispiċċa, allura x'i sarra veru, taf li ġieli ħsieb pereżempju jekk jinqala xi ħaġa mid-dar x'nieħu miegħi. Taf kif, id-dokumenti ma fuq gżira x'jiswa d-dokument. Sinċera vera ma nafx ta. U hu kellek issib il-lampa tal-Aladin u tagħmel hekk u joħroġ il-ġini. U għandek xewqa waħda. X'tgħidlu lill-ġini? Tgħidlu aqtali din ix-xewqa. Laqqas għalija ma naqtaħħa. Għal ċertu tfal li ninserta f'xogħol li niltaqa' magħhom u ma jkollhomx ix-xorti li jkollhom it-trobbija li kelli jien. Kelli trobbija sabiħa ħafna. U allura l-mamma u l-papa li kif istrimmu? Anka tajdi li jekk nemozzjona ruħi, iva. Għalkemm jien tifla waħdi rabbewni b'mod indipendenti, b'ħafna għoża, ħafna mħabba. F'sit kenna ma f'postu f'waqtu. U nispera li jirnexxi li ngħaddi dawk il-valuri li tawni huma lill-libni ukoll. Nittama. L-isbaħ valur għalik? L-imħabba. Għax l-imħabba ma tarax kemm intajjien, ma tagħtix każ kemm int moġuħ, tibqa' dejja kosta kollox. Ġifieri anke fit-tbatija jew l-uġeħ tiegħek, jekk int għandek din l-imħabba totali kompluta lejn dil-persuna li inti għandek miegħek u toss, ma tqis xejn. Ma tqis xejn, l-imħabba. Leontin, l-ikbar diżappunt li qatt kellek? Ibsin dal-mistoqsijiet ta' Joseph. Għax jibdu fuq seħ waħda. Mamma mija, diżappunt. Ħanajlek, meta forsi inti minn għalik li għandek spalla fuq min is-serraħ, u mbagħad meta kif ngħidu tiġi assjunno l-ispalla ta' dik il-persuna ma ssibix. L-ikbar ferħa ta' Leontin. Meta ssiba mbagħad l-ispalla lele, meta kelli lil din, lill-libni, x'qed meta rajtu f'idejk. Ara, jina wellit ċesarja billi najt ma ħajġri xejn daqshekk mhux xorta. U meta twiled dan it-tifel olli isu bħalma jollu l-Lion King. Circle of Life. X'miraklu. Nimmaġinax xena, x'miraklu kien sabiħ kwiċċu rożaru. Kif kellek tagħti parir li t-tifel tiegħek il-din, parir wieħed għal ħajtu x'tgħidlu? Jagħmel dak li mlih bil-ferħ, li jagħtih sodisfazzjon, mhux li jkun imġiel li jagħmel, u jagħmel li għandu jagħmel mingħajr ma jweġġa' l ħadd ieħor. X'inhu s-sigritt tal-ferħ, tal-veru ferħ, Leontin, taħseb inti? Is-sempliċità. U li tapprezza dak li għandek. Għaliex nħodu s-saħħa li jiena missejt naqra magħha tajjeb, mhux ħażin. Meta titlaqlek dik, jista' jkollok l-iktar dar armata b'mod sabiħ, l-aqwa karozza, bank account mimli, hekk m'għandekx is-saħħa. Ma għandek xejn fil-verità, ma għandek xejn. U Leontin, ħanalqu hawnhekk għaliex qed jagħmlu sinjali għax jiena nieħu pjaċir nitkellem magħkom daqs li kieku. Anke jien ħadd pjaċir nitkellem miegħek. Ma immaġini di dejjem insaqsuha fl-aħħar mistoqsija lill-guests tagħna, lill-mistednin tagħna. Immaġina 100 sena oħra ikun hemm enċiklopedija ta' personalitajiet Maltin u Għawċin. U
ikun hemm tifel tfajjel żgħir jiftaħ u jsib Leontin. X'tixtieq li jkun hemm miktub li jismek? Ħdej ismi, laqas nixtieq li jkun hemm miktub li dik kienet kantanta jew attriċi jew preżentatriċi. Nixtieq li jkun hemm miktub li dil-persuna darba għamlet differenza fit-tajjeb f'ħajjet xi ħadd, imqar xi ħadd. Bl-Ingliż jgħidu words of wisdom. Leontin, jen nirringrazzjak tal-li sebbaħtilna programm. Grazzi ħafna. Grazzi tal-istedina, u awguri minn qalbi f'kull ma tagħmel għax tidher li tagħmlu b'passjoni. Grazzi, aħna neħdu pjaċiri kollna personalitajiet bħalek illi huma onesti, sinċiri, umani. Bl-Ingliż jgħidu what you see is what you get. Iva, what you see is what you get. Dik hija Leontin. Grazzi ħafna. Grazzi. Ir-rigal ukoll tal-Vintage naf li il-bistu illum. Mhux vera. Ringrazzjahom ħafna ukoll. Bin immens u ngħidilhom grazzi il-salespersons u l-manager kienu ħafna il-Matthew u l-tim kollu lil Francesca u l-tim kollu tal-Vintage. U minn hawnhekk issa ħajkollna nifqu, grazzi Leontin, nifqu għal ftit għaliex għandna ġabra qasira tal-aħbarijiet u mbagħad wara aktar arani issa għandna sorpriża eċċezzjonali illi ma tistax titilfu ibqgħu hemmhekk sa l-aħħar tal-programm. Inkunu magħkom dal-waqt.